jagħmlu d-differenza biex itejbu il-ħajja ta' kuljum. Hekk huwa deskritt xogħol il-ħaddiema soċjali li ta' kuljum jiltaqgħu ma' numru ta' persuni ġejjin minn kull tessut tas-soċjetà u li jkunu qed jaffaċjaw sfida f'ħajjithom. Fil-jum internazzjonali dedikat għall-ħaddiema soċjali dan l-istazzjon iltaqa' ma' Carly Zarb, ħaddiema soċjali u s-Segretarja ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-ħaddiema soċjali, fejn spjegat li b'dedikazzjoni l-ħaddiema soċjali jaħdmu sabiex itejbu ħajjiet dawk li jkollhom bżonn l-għajnuna. Spjegat kif sitwazzjoni partikolari f'xogħla ħallitilha impatt tant li se tibqa' tgħoż għal ħajjitha kollha. Hija qaltilna li kienet għamlet xhur Għenet Familja fejn il-problema ta' droga kienet se tkisser l-għaqda ta' bejniethom. Provajna nsibu bilanċ lejn l-familja tasal għal konklużjoni u tażel li stess x'inhu l-aħjar għall-familja tagħha, kellna nieħdu deċiżjoni diffiċli li l-individwi kellhom jisseparaw minn ma' xulxin. Kulħadd kellu fuq xiex jaħdem, però dik id-deċiżjoni kienet għaqlija ħafna għaliex ħareġ il-pożittiv minnha ġifieri u l-familja tengod imxiet il-qudiem u mxejna għal iktar pożittiv, fitriq pożittiva. Intant bħala ħaddiema soċjali tiltaqa' ma' bosta ġrajiet anke f'dan il-perjodu ta' pandemija fejn l-għajnuna saret aktar infittxija minħabba li l-imxija tefet iżjed toqol tal-ħajja fuq spallejn uħud. Bħala social workers ma narawx xuċuħ, ma narawx il-persuna minn fejn tkun ġejja, aħna naraw il-valur u l-importanza ta' dak li jkun. F'sitwazzjoni diffiċli wkoll nippruvaw insibu l-pożittiv u kemm jista' jkun nagħtu s-support lil dak li jkun biex kif qed jimxi fi triq aħjar.